Sinjuri nilqgħu magħna lill-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela. Sinjuri nsellmilkom u nsellem ukoll lil dawk li qegħdin isegwuna fuq ir-radju kif ukoll fuq ix-xandira live fuq il-paġna ta' Facebook. Illum fl-okkażjoni ta' Jum il-Mara ser nagħtu bidu għal din l-attività politika billi nistieden lill-avukat Elaine De Giorgio biex tagħmel l-intervent tagħha. Fidejk Elaine. Bonġu lil kulħadd, inħossni gburija ferm illi qiegħda hawnhekk qudiemkom, però fl-istess ħin inħossni mċekkna li dalgħodu għandi ċans naqsam magħkom ftit ħsibiet waqt din l-attività, mod partikolari llum f'Jum il-Mara. F'dan il-jum però ippermettuli għaliex inkun qed nonqos jekk ma nsellimx il-memorja ta' mara bħalna li fil-kwitt ta' darha waqt li kienet qed taħdem brisq il-familja tagħha spiċċat mirduma taħt Borġ Ġebel. Borġ Ġebel tal-istess dar li suppost kellha tilqala kull element. Li trabbi l-ulida fiha, li tistrieħ, torqod u tqum fiha. Mirjam Paċ, insellimlek Mirjam. U nagħtu wkoll il-kuraġġ lill-familjari tagħha f'dan il-mument tan diffiċli. Bl-istess mod irrid insellem ukoll il-vittmi ta' vjolenza domestika. Nisa, irġiel, adulti, tfal, anzjani, il-vjolenza ma tista' qatt tkun aċċettata. Bħala soċjetà għalhekk irridu nkunu qiebsa f'dan ir-rigward. Irridu nagħlmu u nispjegaw, però irridu nkunu qiebsa ma' min iwettaq dawn l-atti. Hemm bżonn li nkunu ħajt ta' ken, ta' tama għal dawn il-vittmi li ħafna drabi jkunu f'kantuniera ma jistgħux jitħarku. Xi drabi kollhom żewġ għażliet fil-verità, jew li jitilqu mid-dar tagħhom, jirriskjaw li jitilfu l-familja u jispiċċaw bla flus, jew inkella jibqgħu jaqilgħu fis-silenzju. Din hija r-realtà li ħafna drabi l-vittmi jkunu qegħdin jgħixu fis-silenzju ta' djarhom. Forsi ħafna jgħidu iva mhux titlaqa' jew iva mhux jitlaqa', easier said than done. Xogħolna għalhekk huwa li nuru li jeżistu toroq oħra. Naħdmu biex ikun hemm iżjed indipendenza ekonomika. Nagħmel kuraġġ pereżempju meta nara ċifri li kważi 108,000 mara kienu fl-impjieg fl-2019, żieda ta' 52% fuq is-sena 2010. Dan ifisser li l-inċentivi illi qegħdin indaħlu ta' kuljum qegħdin jagħmlu xogħolhom. Dan qiegħed joħloq għalhekk ċirku virtuż illi iżjed nies jidħlu fid-dinja tax-xogħol u allura l-ekonomija tkompli tissaħħaħ. Ma jfissirx iżda li għax jidħlu iżjed nisa fid-dinja tax-xogħol huwa biżżejjed, għamilna biżżejjed, hemm bżonn ta' aktar edukazzjoni. Lill-uliedna irridu irrabbuhom, irridu inrawmuhom minn xkunithom illi ma jfissirx li għax ma neħdux xi ħaġa irridu nerfgħu idejna fuq xulxin jew inkella irridu nkissru mentalment il dak li jkun. Hemm bżonn għalhekk ta' iktar ħidma mal-professjonisti nifishom, ma' social workers, ma' nies bħall-pulizija, mal-avukati innifishom li ta' kuljum immissu ma' vittmi ta' vjolenza domestika, irid jassal il-messaġġ illi l-vjolenza mhijiex aċċettata.
Hawnhekk irrid insemmi l-rwol tan-nisa fis-soċjetà li qed ngħixu fiha. Iż-żidiet fl-impjiegi hija xi ħaġa pożittiva u pożittiva ħafna. Kien hemm ukoll ċerta deċiżjonijiet li fl-aħħar snin uraw kemm dawn id-deċiżjonijiet fil-konfront tat-nisa li ttieħdu ma ttieħdux biss sempliċement għax hija mara, imma għaliex verament nemmnu fil-kapaċitajiet tagħhom. Jiġuni f'moħħi pereżempju nies li għandi ammirazzjoni kbira lihom. Il-President tar-Repubblika Emeritus Mary Louise Colleiro Preca, il-Kummissarju Ewropej Helena Dalli, l-Avukat tal-Istat Dr. Victoria Buttigieg u membri oħra tal-ġudikatura nisa li qed jagħmlu biċċa xogħol tajba ferm ukoll fil-qrati tagħna, il-Profs Charmaine Gauci li nafu bħalissa preżentament kemm qed tagħmel biċċa xogħol tajba fejn jidħol il-COVID-19, dawn huma kollha nies li qegħdin jagħmlu d-differenza fis-soċjetà tagħna. U dawn huma eżempji li ma tieħdux biss kombinazzjoni minn dan il-Gvern Laburista, imma għaliex dan il-Gvern verament għandu l-impenn li jagħmel il-bidla. Iżda xorta waħda qatt fadal xi jsir. U dan kollu irrid isir billi niġru maratona li tibqa' għaddejja, mhux nagħmlu sprint u mbagħad nieqfu nieħdu n-nifs. Hemm bżonn li jkun hemm aktar nisa f'pożizzjonijiet eżekuttivi għaliex verament nemmnu illi kapaċi jagħmlu dan. U dan l-appell li mur għan-nisa innifishom issa illi jekk jemmnu fil-kapaċitajiet tagħhom ma nistgħux inħallu lil nfusna iwaqfuna milli nkomplu tilgħin il fuq. Illum hemm qafas li permezz tiegħu il-pajjiż stess jagħti il-ħabel forma ta' għajnuniet. Issa staqalina li dan il-ħabel inżommuh u mhux nitilquh. Dan jott ukoll għal dak li għandu x'jaqsam mas-sistema tal-politika tagħna. Tajjeb li se tiddaħħal pereżempju l-miżuri korrettivi fil-Parlament tagħna biex jiġi aġġavolat is-sess sottorappreżentat. Però dan ma jistax ikun it-tmiem tal-vjaġġ tagħna, iżda jrid ikun il-bidu. Jiena rrid ngħix f'pajjiż li ma jkollux bżonn dawn is-sistemi korrettivi. Irrid ngħix f'dak il-pajjiż li l-kandidati tagħna jintgħażlu għaliex huma kapaċi, irrelevanti mis-sess tagħhom. Din hija l-ugwaljanza li nitkellmu fuqha, bħalmija l-ugwaljanza fil-pagi, pereżempju, li ma jkunx hemm differenza fil-paga sempliċement ibbażata fuq is-sess jew ibbażata skont minnu l-employer ta' dak li jkun. Jekk il-persuna tagħmel l-istess xogħol fl-istess kariga għandha dritt illi tirċievi l-istess paga. U nemmen illi din hija materja wkoll qrib ħafna il-Prim Ministru u nemmen ukoll il-Gvern għandu impenn sieħ fuqha. Illum tkellimt ħafna fuq dak li huwa ugwaljanza, però ma nistgħux ninsew dak li lin-nisa lilna n-nisa jagħmilna differenti mir-raġel. Hemm ċerta aspetti bħal pereżempju l-maternità li ġġib bidla fil-ġisem tal-mara, nitkellmu pereżempju fuq il-miscarriages, meta mara il-koppja titlef it-tarbija tagħha u l-istress negattiv li titfa' fuq il-saħħa mentali tal-koppja. Nitkellmu wkoll fuq postnatal depressions, pereżempju li ħafna nisa jgħaddu minnhom ta' kuljum. Iżda sfortunatament forsi xi drabi ma nitkellmux ħafna dwarhom, però hemm bżonn ta' iżjed impenn f'dan ir-rigward. U għalhekk inkompli nsostni kemm il-bżonn li r-raġel ikollu iżjed ħin adekwat mat-tarbija tagħhom, speċjalment fl-ewwel jiem. Mhix ġusta li l-missier ikollu ġurnata jew tnejn biex iqatta mat-tarbija tiegħu li tkun għadha kif twildet. Semmejt ħafna, iżda ottimista ħafna wkoll. Ottimista x'naf illi fuq l-affarijiet kollha illi tkellimt, nemmen illi l-Partit Laburista fil-Gvern jista' jagħmel dawn il-bidliet. Jista' jagħmel dan mhux għax jiftakar fina n-nisa f'dan il-jum partikolari f'jum il-mara, iżda għaliex hemm l-impenn politiku illi jagħmel id-differenza. Nemmen bisħieħ li dan huwa l-aktar gvern femminist fl-istorja. U ser ikompli jagħmel dan grazzi għall-impenn tal-Prim Ministru Roberta Bela, però ma nistax ninsaw wkoll il-mara importanti f'ħajtu li Dr. Lydia Abela u li ċkejkna wkoll Georgia May. Grazzi tal-impenn tagħkom. Grazzi lil kulħadd. Grazzi l-Avukat Elaine De Giorgio. Nistiden issa li deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa biex jagħmel diskors tiegħu lill-Ministru Chris Fern. Ġurnata tajba, l-odwa tajba. Irrid fjum il-mara nibda billi nsellem numru ta' nisa partikolari. L-ewwel nies lill-mama tiegħi. Mama li hija mara enerġetika, mara fuq ruħha. Diġà m'għandha l-birthday ukoll il-mami. Mara li ma tista' żagħha. Imma żagħha fl-attitudni u f'dak illi tagħmel. Inselmelha, ovvjament ngħidilha li nħobbha ħafna.
U l-mara tiegħi, tista' portini ħafna, tabiba, ta' 3 tfal, mara li dejjem issapportjatni u mara li dejjem insiba meta kolli bżonn. U l-tifla tiegħi, 3 ġenerazzjonijiet, illum mara wkoll perit illi hi wkoll qiegħda tagħti il-kontribut tagħha lis-soċjetà Maltija. U ma dawn nżid numru ta' nisa oħra, kapaċi, kompetenti li għandi jaħdmu miegħi fit-tim tiegħi, fis-segretarjat, fil-Ministeru, fil-Partit, ħafna nisa li jagħmlu ħafna xogħol, tajjeb mhux għax huma nisa, imma tajjeb għax huma kompetenti. Fil-qasam tas-saħħa wkoll għandna numru kbir ta' nisa, infatti fil-qasam tas-saħħa għandna aktar nisa mill-irġiel jaħdmu. Għandna nisa f'karigi importanti, nisa li bsin jafu jieħdu d-deċiżjonijiet, is-CEO ta' Mater Dei, is-CEO tal-Kura Primarja, is-CEO tal-FMS, u ħafna nies oħrajn. 20 ta' professuri, mijiet ta' tobba, eluf ta' nurses, spiżjara, radiographers, podiatrists, speech language pathologists, nies ta' laboratorju, nutritionists, occupational therapists, psychologists, psychotherapists, u ħafna oħrajn nisa illi bis-saħħa tagħhom Malta għandha sistema tas-saħħa illi hija fost l-aqwa 10 fid-dinja. Nirringrazzjahom f'ismi, f'isem il-Gvern, f'isem il-pazjenti tax-xogħol kbir illi għamlu. U lejn semmit mara partikolari, u ħansemmija wkoll mara partikolari, il-Superintendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci, illi dawn il-ġranet u dawn il-ġimgħat flimkien mat-tim tagħha għamlet ħafna xogħol li jidher. Dejjem jagħmlu ħafna xogħol dawn in-nies, imma għamlet daw il-ġranet għamlu ħafna xogħol li jidher. U ħansemmi ftit nies mhux nisa biss, irġiel ukoll, kollha nies kompetenti, ħansemmihom bisimhom għax huma nies li qed jagħmlu ħafna xogħol delikat bħalissa. Ma' Charmaine Gauci nsemmi nies fit-tim tagħha bħalma huma Michael Borch, daw kollha professuri. Chris Barbara, Michael Spiteri, nsemmi l-Joe Rapa, nsemmi il-Karl Farrugia, nsemmi il-Charles Malija Zoppardi, Carmen Chantar, il-Silja Falzon, Carmen D'Amato, dawn huma kollha nies, Rosjan Camilleri, dawn huma kollha nies illi meta tfittixhom issibhom. U ma daw il-professjonisti kollha tagħna fil-qasam tas-saħħa bħalissa coronavirus qiegħda fuq isem kulħadd mhux f'Malta biss mad-dinja kollha. U f'din is-sitwazzjoni irrid nieħu ftit ħin biex nirringrazzja dawn in-nies illi qegħdin ikunu fuq quddiem f'din il-battalja li għandna bħala pajjiż, mhux Malta biss, id-dinja kollha nerġa' ngħid, f'din is-sitwazzjoni. It-tobba tal-public health li huma dawk il-persuni li qegħdin jirċievu l-ħin eluf ta' telefonati fuq il-helpline, illi qegħdin imorru fid-djar tan-nies jieħdu l-swabs f'postijiet fejn ikun hemm possibilità li hemm nies infettati. It-tobba tal-familja illi jaħdmu fil-kliniċi ħafna drabi jkunu l-front line illi jintaqgħu ma' persuni li għandhom biża' illi jista' jkollhom xi riskju tal-virus. Ma l-ispiżjara fil-ċentri tagħna u fil-ispiżeriji fil-komunità ħafna drabi huma dawk in-nies illi jridu jispjegaw lil mijiet ta' persuni x'inhu għaddej. Lin-nies tagħna fl-emerġenza, lin-nies tagħna fl-infectious disease unit, lin-nurses u l-tobba fl-isptarijiet fiċ-ċentri tas-saħħa tagħna. U l-dawk kollha illi qegħdin jagħtu servizz qawwi u b'saħħtu f'dan il-mument illi jista' jkun diffiċli. Irrid nirringrazzja wkoll ir-rappreżentanti tal-unions, tal-UHM, General Workers Union, tal-MAM, tat-tobba u l-MUMN, kif ukoll, u naħseb tajjeb illi nagħmlu ħdar, irrid nirringrazzja l-kollegi tagħna
min-naħa tal-oppożizzjoni, Stephen Spiteri u l-Mario Gallia, illi f'dan il-moment għarfu illi dan huwa moment illi jaqqat il-nazzjon, illi jaqqat il-pajjiż, li mhuwiex moment ta' partiġanizmu, imma huwa moment fejn aħna bħala Maltin niġbdu wkoll l-istess ħabel ħalli din is-sitwazzjoni li għandna nelbuha bħalma libna sitwazzjonijiet oħra simili fil-passat. Il-coronavirus iva. L-ewwel każ li konna nafu bih fiċ-Ċina ġara eżatti lejliet, jew sirna nafu bih eżatti lejliet l-ewwel tas-sena, ġifieri inqas minn 3 xhur ilu, xarej u nofs ilu. U f'xarej u nofs dal-Imbereg virus dar u qed idur id-dinja kollha. U għax Malta hija parti mid-dinja, f'Malta wasal ukoll. Il-bieraħ kellna l-ewwel 3 każijiet fil-fatt huma tista' sejħilhom każ wieħed xi huma familja waħda illi kienu pożittivi ġewwa pajjiżna. Dawn ix-xarej u nofs, daw it-tobba kollha, u daw il-professuri kollha, u daw l-istaff kollhom illi semmejt, kienu qegħdin jippreparaw b'mod intensiv eżatt għal din l-eventwalità. Kienu qegħdin jippreparaw eżatt ħalli meta jkollna l-ewwel każ jew l-ewwel każijiet ta' coronavirus ġew Malta, inkunu nafu eżatt preċiż x'iridu nagħmlu. Ikollna l-preparamenti kollha in place biex dak li hemm bżonn nagħmlu nagħmluh b'professjonalità, b'serjetà u b'kompetenza. U dak illi ġara. Aħna ħafna drabi ngħidu isma' mhux kollox jimxi fuq ir-rubini. Imma f'dan il-każ kburi ngħid illi kollox mexa fuq ir-rubini. Kollox mexa fuq ir-rubini. Konna nafu eżatt x'irridu nagħmlu u għamilnieh bi professjonalità u b'kompetenza kbira. U dana ngħidu nenfasizzah mhux biftaħir. Imma għax mhux kullimkien ġara hekk fid-dinja u laqqas fl-Ewropa. F'ħafna pajjiżi oħra minkejja li kulħadd kien jaf li dal-virus ħajdur ma' kulħadd, ħajdur ma' kullimkien. Ħafna pajjiżi oħra l-ewwel każijiet tal-coronavirus ħasadhom. Avvolja kienu jafu illi ħajġi xi darba dan. Jiena l-bieraħ l-ewwel kont qiegħed Brussell, nitkellem mal-Ministru tas-Saħħa tal-Unjoni Ewropea kollha kienu hemmhekk, mal-Kummissarju tas-Saħħa Ewropea, mad-Direttur tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa fl-Ewropa u l-istejjer illi jirrakkontaw huma stess ta' x'ġara anke f'dawn l-aħħar ġimgħat. Ġo pajjiżi oħra inkluż ġo pajjiżi kbar Ewropej meta kellhom l-ewwel każ ta' virus u kif ma kinux preparati għalih u kif infirex jagħti aktar enfasi għal mod professjonali u dedikat li konna preparati għal dan il-virus aħna ġewwa Malta. U ta' da irrid nirringrazzja lil dawn in-nies li semmejt il-Charmaine it-tim tagħha u lil ħafna u ħafna oħra professjonisti Awċinu Maltin. Però aħna maħniex biss preparati għall-ewwel każ. Aħna Malti jgħid aħseb fil-ħażin biex it-tajjeb ma jonqos. U qegħdin naħsbu fil-ħażin. Tamawla ma jiġix, imma qegħdin naħsbu fil-ħażin. Ħalli jekk jiġri bħalma ġara f'pajjiżi oħra fl-Ewropa, fl-Italja, fl-Ingilterra, fl-Ispanja, bħalma tiġri f'ħafna bliet Amerikani, bħalma tiġri fl-Awstralja, fil-Ġappun, fejn il-virus qiegħed jinfirex ġol pajjiżi, jekk jiġri f'Malta wkoll da, mhux imbagħad nibdew nippreparaw meta tiġri, imma preparati minn issa ħalli jekk ikollna aktar każijiet u jibda jinfirex ġewwa pajjiżna wkoll, inkunu lesti għalih bħalma konna lesti għall-ewwel każ illi tfaċċa din il-ġimgħa ġewwa Malta. X'aħna nagħmlu, x'qegħdin nagħmlu? Ħansemmi ftit mill-affarijiet illi qegħdin isiru bi preparamenti. Nisperaw li ma jkollniex għalfejn nużawhom, imma jekk ikollna għalfejn ma ninħasdux. Ġewwa Mater Dei kellna f'dak il-unit tal-mart infettiv kellna 4 tikmamar ta' iżolament. Daw konna preparajnihom għal meta ftit ta' snin ilu kien hemm dik il-biża' tiftakru intkom tal-Ebola. Sa l-Ebola hija ħafna iżjed irrieda mill-coronavirus, imma l-coronavirus jittieħed iżjed. Dak iż-żmien kien hemm żewġ
Tikmamar ta' iżolament f'Mater Dei għamilnihom 4. Kien hemm pajjiżi oħra, l-Ingilterra kollha kull ma kellha żewġ tikmamar fl-Ingilterra kollha ta' iżolament. Aħna f'Malta konna preparajna 4 għall-Ebola, ma żajnihomx aħjar. Issa daw l-4 żidnihom għal 18. Nerġa' ngħid, mhux għax il-coronavirus iżjed perikolus mill-Ebola, ħafna inqas perikolus mill-Ebola, imma x'qed jinxteret. U qed naraw x'inhu jiġri f'pajjiżi oħra fejn minn każ imorru għal 10, jmorru għal 100, jmorru għal 1000. Ħanna nisperaw u qed naħdmu li ma jiġix hekk f'Malta, imma naħsbu fil-ħażin biex it-tajjeb ma jonqos. Għandna 18 sodda ta' iżolament, kamra ta' iżolament ġo Mater Dei. Għamilna kmamar ta' iżolament ġo l-emerġenza f'Mater Dei. Għamilna kmamar ta' iżolament ġo l-ITU u qed inkabru u nżidu s-sodot fl-ITU. Nerġa' ngħid, nispera ma nażawhomx, mek konna bżonnhom qegħdin hemmhekk. Apparti Mater Dei, għandna wkoll sptar ieħor barra minn Mater Dei, armat, lest, bħalissa battal, b'12 sodda, biex hekk ikollna bżonn għandna apparti daw 18 sodda ta' iżolament ġo Mater Dei, għandna 12 sodda oħra, 30 b'kollox, ġewwa pajjiżna. U mbagħad, bħalma tafu intkom issa, qegħdin ukoll fil-proċess biex nippreparaw ukoll l-isptar Boffa, illi fl-antik kien ukoll jintuża għal skopijiet ta' iżolament u ta' mart infettiv, biex hemmhekk għandna 60 sodda oħra. Mhux għax qed nantiċipaw illi jista' jkun li dal-waqt ħajkollna bżonn daw is-sodod kollha, imma biex jekk jiġru nkunu preparati u ma nsibux lil nfusna mingħajr ma nafu x'inhu jiġri. Il-preparazzjoni importanti. Ħalli ma nażawhomx, imma għandna daw il-preparamenti kollha għalli jista' jinqala. Apparti minn hekk, għax issa għandna l-każ, għandna każ f'Malta, irridu nżidu l-testjar biex jekk ikun hawn każijiet oħrajn bħalma ġara f'dan il-każ naqbduhom kmieni u nkunu nistgħu niżolawhom. Qegħdin inżidu ħafna l-testjar fuq il-pazjenti tagħna. U allura bħalissa għaddej xogħol intensiv biex nippreparaw u jiena format sa pitada tkun preparata binja apposta biex ikun jista' jsir l-testjar ġod il-binja il-bot minn ċentri oħrajn. Biex kikun hemm każ li jkun infettiv ma jinfirix ma' pazjenti oħrajn. Din il-binja tkun lesta pitada u għada nkun nistgħu nagħtu dettalji tagħha. U hawnhekk irrid nirringrazzja l-istaff tal-FMS li qed jagħmel ix-xogħol fuq l-Isptar Boffa biex jagħmel il-preparamenti anke tal-infrastruttura li hemm bżonn. U l-istaff ta' diversi ministeri, inkluż in-nies tal-manutenzjoni tal-primary healthcare, mmexxej mill-ħabib tagħna il-Pele, minn Bormela ta' fuq il-Pele, u t-tim tiegħu qed jagħmlu ħafna xogħol flimkien anke ma' ħaddiema mill-Ministeru tal-Familja u Servizzi Soċjali, nirringrazzjawhom biex ikollna dil-binja lesta ħalli minn pitada jekk ikollna bżonn nibdu nagħmlu testijiet ġewwa fiha. Tafu wkoll li ħloqna helpline 111, numru faċli ħafna. Issa tmurux kollha ċempluh immedjatament għax tal-helpline għandu matul miftuħ 24 sija kuljum biex jilqa' domandi biex ikun hemm xi ħadd għandu xi kwieri iċempel hemm, aħna qegħdin nagħtu pariri. Jekk inti taħseb li jista' jkollok xi kuntatt mal-mikrobu, tmurx għand it-tabib tal-familja jew l-ispiżerija jew il-health center jew l-isptar, ħalli jekk għandek ma tfirxux. ċempel 111 u niġu aħna, jiġu t-tobba tagħna id-dar tiegħek u jaraw kemm hekk. U dal-111 għandu kollu matul il-ġurnata 10 tobba, ġifieri jista' jieħu 10 telefonati minn tabib fl-istess ħin. U għalhekk qed ngħidilkom iċċemplu x'kollha f'Salt, għax hekk iċċemplu mit-mitru f'Salt 10 nistgħu ngħidu 10, imma nista' ngħid illi qed ikollna eluf ta' telefonati kuljum u qegħdin nirrispondu kulħadd u nagħtu l-pariri kollha illi hemm bżonn anke fuq dan il-helpline. U minn għada ħankunu qegħdin indaħħlu miżuri ġodda anke fiċ-ċentri tas-saħħa tagħna. Minn għada bħala prekawzjoni ħankunu qegħdin nagħmlu dak li jgħidu triage, ġifieri kull persuna li tiġi ġoċ-ċentru tas-saħħa l-istess ġo l-emerġenza, qabel ma tidħol fejn ikun hemm in-nies l-oħra, l-pazjenti l-oħra, ħassir screening tagħha biex jekk ikun hemm anke li x'kien dubju li jista' jkollha l-mikrobu, tkun qegħdin narawh jew qed narawha
ġo post iżolat biex bekk dawk il-pazjenti li jużaw iċ-ċentri tas-saħħa tagħna, li jużaw l-emerġenza ma jkollhomx ir-riskju li jiġu f'kuntatt ma' persuni oħra b'dan il-mikrobu. Dawn huma kollha preparamenti li qegħdin jagħmlu l-istaff tagħna, nerġa' ngħid, mhux għax qed nawgura li jkollna bżonn nużawhom, imma għax qed naħsbu fil-ħażin biex it-tajjeb ma jonqos. Ma daw qiegħed isir ħafna xogħol ieħor minn ministeri oħra. Għandna kumitat interministerjali li jintaqa' kull ftit ġranet biex naraw mhux biss l-effett li jista' jkollu l-coronavirus fuq il-qasam tas-saħħa, għalkemm għalina s-saħħa tiġi fuq kull priorità oħra, fuq kull interess ieħor, l-ewwel is-saħħa tagħna u tal-poplu tagħna. Imma mbagħad irridu nieħdu ħsieb l-affarijiet l-oħrajn, l-ekonomija tal-pajjiż, l-ivvjaġġar, kwistjonijiet ta' skejjel, kwistjonijiet ta' ħażna ta' mediċini, kwistjonijiet ta' ħażna ta' ikel, kollox għandna preparat, m'għandniex għalfejn noqogħdu mmorru niġru fis-supermarkets nixtru toilet paper, kollox għandna tibżgħux. Imma anke rridu naħsbu fuq il-ħażna, fuq il-provista tal-enerġija, fuq il-provista tal-ilma, daw kollha għandna preparamenti għalihom, kollox preparat għalih, għandna pajjiż iggerjat, għandna grupp parlamentari, għandna kabinett ta' ministri li qegħdin naħdmu kollha flimkien biex jekk ikollna bżonn, jekk ikun hemm il-ħtieġa, il-preparamenti qed hemmhekk, Malta hija preparata, dan il-virus mhux se jaqbadna l-arrieda, ħajsirna preparati biex kollha kemm aħna niġġieldu kontrih. U għalhekk għandna nkunu gburin bit-tim tagħna, għalhekk m'għandniex għalfejn kollha lokal allarm, għax nafu illi għandna nies kapaċi illi jafu x'inhu ma jagħmlu u li huma preparati. U għalhekk semmejt lil dawn il-persuni bisimhom u ħafna oħrajn magħhom, għax dawn huma nies illi matul is-sena kollha, matul is-snin kollha, meta l-affarijiet ikunu kwieti qatt ma tisma' b'aħbarhom. Dawn huma nies qed jaħdmu in the background, dejjem għaddejjin b'xogħolhom, kompetenti, ma jqogħdux jippużaw quddiem il-kameras. Imma meta jinqala il-waqt, meta jkollok il-bżonn li dawn in-nies issibhom. When the going gets tough, the tough get going. Dawn huma n-nies li jagħmluni gburi li jiena Ministru tas-Saħħa, li jagħmluni gburi li jiena membru ta' dal-Gvern, għax dawn huma n-nies li meta verament il-pajjiż ikollu bżonnhom isibhom. Fismi fisem il-Gvern nirringrazzjahom tal-ħin, tad-dedikazzjoni, tal-kompetenza tagħhom. Jiena magħkom nawgura illi ikollna ħafna ġranet oħra flimkien sbieħ bħal daw, ċert illi dan il-pajjiż jiflaħ għal din il-mowġa illi qed tolqot lill-Ewropa u lid-dinja. Nerġa' ngħid aħna parti mid-dinja allura m'għandniex nistennew illi nkunu xi ħaġa speċjali, però aħna moħħna mistrieħ li aħna preparati. Jiena nerġa' nsemmi illi gburi bit-tim ta' Charmin Gawċi u n-nies tagħha, nerġa' ngħid illi aħna qegħdin f'sitwazzjoni fejn dan il-gwaj ħajerġa' juri illi aħna pajjiż b'saħħtu b'sistema tas-saħħa illi hija fost l-aqwa 10 fid-dinja. Nerġa' ngħid illi dawn in-nies u b'dak illi qed jiġri issa jkomplu jagħmluni kburi li jiena Malti. Nirringrazzjakom ħafna u nifirħilkom, speċjalment in-nisa kull-jum. Grazzi lill-Ministru Chris Fearn u nistieden issa lill-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela. Grazzi Rabat, għaddew 7 snin qisu l-bieraħ, is-7 anniversarju mindu l-poplu Malti u Għawċi b'maġġoranza qawwija tal-fiduċja tiegħu lill-Partit Laburista biex imexxi l-Gvern tal-Gżejjer Maltin. Seba' snin, perjodu relattivament qasir fil-ħajja politika fejn għamilna ħafna. Fejn għamilna tanġit għal dan il-pajjiż, fejn għamilna tanġit għall-ekonomija tagħna, fejn tant għamilna ġid għall poplu tagħna, fejn tant ħdimna.
U forsi qatt daqs illum, qatt f'dan il-mumenti, ma taraw l-importanza, ma tifhem l-importanza li jkollok gvern li huwa stabbli, gvern li huwa determinat, gvern li huwa sod, gvern li huwa iffukat biex jilqa' għall-isfidi li jiġu minn żmien għal żmien. Kellna sfidi f'din il-ġimgħa f'pajjiżna, sfidi li uħud minnhom rajnihom ġejjin, sfidi li jinqalgħu f'daqqatajn f'sekonda, però li dejjem tkun ippreparata għalihom, li tkun ippreparat li jkollok reazzjoni tajba għal kif ħadd tirreaġixxi għal dawn l-eventwalitajiet. U nemmen ukoll kif spjega tajjeb Chris issa li din iċ-ċirkostanza li għaddejjin bħalissa hija turija oħra ta' kemm dan huwa gvern serju, gvern li jipprepara l-kull kontingenza, gvern li huwa iffukat li jaf fejn sejjer li għandu viżjoni, gvern illi dejjem ikun fuq in-naħa l-korretta tad-deċiżjonijiet. Dalgħodu omna b'aħbar sabiħa. Aħbar sabiħa illi ċkejkna illi kellna l-ewwel każ dwarha tal-coronavirus tinsab fi stat ta' saħħa tajjeb. U qegħdin ukoll fi stat ta' saħħa tajjeb il-ġenituri tagħha. U għalhekk li nappella l-kalma. Kalma. Kalma dan mhux mument ta' paniku. La reazzjoni li jista' jkollna, reazzjoni normali, hija il-paniku. Nifhem illi hemm il-biża'. Nifhimha bħalkom missier ta' tifla, raġel tal-familja. Nifhem illi dawn huma emozzjonijiet li jħoss kulħadd. Imma m'hemmx lok ta' paniku. Nifhem illi il-biża' tista' taħkmek f'ċirkostanzi bħal daw, però m'hemmx lok għaliha. Nappella f'ċirkostanza hekk għal aktar kalma. Li nirraġunaw b'mod razzjonali, bir-raġuni, bil-ħsieb. F'ċirkostanza hekk tkun aktar kalm, aktar razzjonali u ma tħallix l-emozzjonijiet li jkunu ġejjin mis-sensazzjonaliżmu jelbu ir-realtà. U dik l-ikbar biża' li għandi jiena, li flok nibdew nitkellmu dwar ir-realtà, dwar il-fatti, nibdew nitkellmu dwar perċezzjoni. Dak ikun l-ikbar żball. Mhijiex sitwazzjoni din tas social media li wieħed joqgħod jitkellem u jikkummenta, nifhem illi kulħadd se jikkummenta f'ċirkostanzi hekk, però hija nitkellmu fuq il-fatti, fuq ir-realtà. Il-coronavirus mhijiex il-pesta, kif forsi qed jaħseb kulħadd, mhijiex kundizzjoni jew marda li se tolqot il-kulħadd li se jittieħed kulħadd. Ir-realtà l-fatti x'inhuma? Fatti juruna illi huwa persentaġġ biss ta' popli fejn hemm dan il-virus illi jittieħdu. Ir-realtà turina wkoll, il-fatti juruna wkoll li minn dak il-persentaġġ relattivament żgħir ta' persuni li jittieħdu, il-maġġoranza assoluta qed nitkellmu ta' 80% ikollhom ftit li xejn sintomi u jfiequ mingħajr ħtieġa li lanqas imorru fl-isptar. Ifiequ waħedhom. Dawk huma il-fatti. Il-perċezzjoni hija differenti. Il-fatti huma dawn. Mill-bqija, minn dak li jifdal, minn dak il-persentaġġ żgħir li jifdal ta' persuni li ma jfiqux waħedhom, ikollhom jidħlu fl-isptar u jfiequ bil-kura li jingħataw ġewwa sptar. Dik hija r-realtà li l-maġġoranza assoluta ta' dawk li ma jfiqux waħedhom jiddaħħlu fl-isptar u hemmhekk ifiequ wkoll. Fatt, dik hija ir-realtà. Dik hija ir-realtà fattwali li l-poplu Malti u Awċi irid jifhem. Dawk huma l-fatti illi għandna qudiemna. Dak il-persentaġġ ta' persuni li jfiequ ikompli jiżdied f'pajjiż li għandu sistema ta' saħħa ta' healthcare b'saħħitha bħalma hija Malta. Pajjiżna għandu saħħa, livell ta' healthcare li huwa wieħed b'saħħtu ħafna u nsellem hawnhekk il-Chris u lin-nies kollha tiegħu. Tal-ħidma tagħhom
tas-sistema ta' saħħa li bnejna tul is-snin fejn ukoll issarfet f'poplu li huwa b'saħħtu, poplu li huwa healthy, hemmhekk ukoll iċ-ċansijiet ta' fejqan ikomplu jiżdiedu u għalhekk ma hemmx lok ta' allarm. Nifhem li hija marda, kif semma Chris li huwa virus, illi għandek rata għolja li jinxteret, dik hija realtà, daqstant ieħor imma hija għolja ħafna ir-rata ta' fejqan. U dan l-appell li qed nagħmlu biex nikkontjenu s-sitwazzjoni. M'hemmx lok ta' allarm. La sitwazzjoni fejn għandna nirreaġixxu bil-kalma, bir-raġuni, il-ħajja se tkompli għaddejja b'mod normali, għada jum ta' xogħol, għada jum ta' skola, għat-tfal tagħna, għada jum fejn se nkomplu naħdmu fl-interess ta' dan il-pajjiż fil-waqt li nieħdu il-prekawzjonijiet kollha. Hekk isiru l-affarijiet. F'soċjetà serja, f'soċjetà bħal tagħna li hija preparata għal kollox, id-deċiżjonijiet jittieħdu b'mod serju, nieħdu l-prekawzjonijiet kollha, qas ngħid jiena xejn mhu xejn. Jekk ngħid xejn mhu xejn, inkun irresponsabbli. Però npoġġi kollox fil-kuntest tiegħu. U hekk iridu jsiru l-affarijiet li kollox jitpoġġa fil-kuntest tiegħu, nkunu preparati kif aħna u ma preparajniex il-bieraħ jew il-ġurnata ta' qabel, ilna ippreparati sew bi pjan li tħaddem b'mod tajjeb ħafna mal-mument illi kellna l-ewwel każ, mhux kellna l-ewwel każ u ma nafux laqatna, kellna l-ewwel każ u ġimgħat qabel konna preparati għal day zero. Konna preparati sew għal dak li se jiġri. U l-każ li kellna, l-ewwel każ li kellna, prova ċara tal-miżuri li ħabbar id-Dipartiment tas-Saħħa, Dipartiment tal-Public Health, kemm ħadmu b'mod tajjeb. Is-self quarantine ħadmet. Kellna każ ta' persuna, ta' familja, li ġiet minn Ruma, familja li tgħix f'Malta, illi segwiet kompletament dak illi għal il-Health Department, il-Public Health Department, l-istruzzjonijiet kollha ta' self quarantine, ta' tifla li ma marritx għall-iskola, għall-perjodu illi kien hemm f'dik id-deċiżjoni, f'dik id-direttiva, u hekk isiru l-affarijiet. Konna ippreparati. U qegħdin ippreparati għal dak kollu li jista' jinqala. U għalhekk nappella għas-serħan il-moħħ. Ibqgħu tranquilli, ma hemmx lok ta' paniku, kulħadd jista' jibqa' dej bil-ħajja normali tiegħu, bil-ħajja tax-xogħol, bil-ħajja tal-familja, bl-attivitajiet kollha. Inkunu attenti għall-istruzzjonijiet li jistgħu jingħataw minn żmien għal żmien, però tippanikjawx. Għax ma hemmx lok. Ma hemmx lok. Kif ma hemmx lok illi wieħed joqgħod jaħżen l-ikel. Ikel kien hawn, ikel hawn, ikel se jibqa' jkun hawn. Nifhem illi jkun hawn dak iċ-ċertu allarm, però ejja nkunu fattwali, importanti illi nkunu fattwali. Prinċipju wieħed biss li mhux se niċċaqalqu minnu. Is-saħħa tal-poplu l-ewwel. Dak huwa l-prinċipju. Dak huwa l-prinċipju li mhux se niċċaqalqu minnu. Priorità se tkun is-saħħa tal-poplu Malti u Awċi. Però id-deċiżjonijiet jittieħdu bi proporzjonalità, mhux bla doċċ, mhux b'knee-jerk reaction, mhux b'reazzjonijiet drastiċi. Kollox bi proporzjon. Faċli. L-eħfef deċiżjoni f'ċirkostanzi bħal tal-lum, l-eħfef deċiżjoni politika forsi tkun niżolaw lill-Gżira, nagħlqu lil Malta waħedha. Nistgħu nagħmluha faċli, taqta' kull forma ta' trasport u tkun deċiżjoni li tista' tittieħed. Jista' jkun li xi darba wieħed ikollu jasal għal dik id-deċiżjoni. Mhux il-mument. Mhux il-mument. U għalhekk id-deċiżjonijiet iridu jittieħdu b'mod li hu proporzjonat. Li tqis sija b'sija. Aħna qegħdin niggejġjaw is-sitwazzjoni, naraw dak li qed jiġri sija b'sija. U wieħed jieħu d-deċiżjonijiet kollha li hemm bżonn minn ħin għal ħin. F'dan il-mument ittieħdu d-deċiżjonijiet kollha li hemm bżonn biex nippreservaw is-saħħa
tal-poplu Malti u Awċi, ħadna dawk id-deċiżjonijiet b'responsabilità, se nibqgħu nieħdu id-deċiżjonijiet b'responsabilità fuq kollox b'mod proporzjonali, għaliex nifhmu illi kull deċiżjoni li tittieħed b'mod li ma jkunx proporzjonali se twassal għal tbatija lill poplu Malti. Jekk wieħed imur għal estremi, għal deċiżjonijiet estremi, faċli deċiżjonijiet estremi, nlaqgħu kabinett nieħdu deċiżjoni u mmorru għal deċiżjonijiet estremi. Konsegwenza tkun ta' tbatija mhux floka għal poplu Malti. U ma rridx li mmorru f'dik id-direzzjoni. Irrid li mmorru f'direzzjoni ta' deċiżjonijiet meqjusa, deċiżjonijiet li jkunu dejjem fl-interess tas-saħħa tal-poplu Malti, deċiżjonijiet imma li fuq kollox iżommu bilanċ mal-interessi kollha tal-poplu Malti. L-interessi tal-li nippreservaw ix-xogħlijiet tal-ħaddiema Maltin u Awċin, li nippreservaw ukoll l-ekonomija ta' pajjiżna, li nippreservaw id-diversi setturi li huma ta' mutur ekonomiku għal pajjiżna u b'mod holistiku noħolqu dan il-bilanċ. Bl-ewwel priorità tibqa' dejjem is-saħħa tal-poplu Malti, imma li nieħdu in konsiderazzjoni dawn l-aspetti kollha meta nieħdu id-deċiżjonijiet. Walhekk ukoll nappella għar-responsabilità. Għar-responsabilità. Dan mhux il-mument, din mhijiex ċirkostanza u qed nitkellmu fuq ċirkostanza ta' saħħa. Mhux il-mument fejn nippruvaw niskurjaw xi goals politiċi. Kellna l-episodju nhar il-ġimgħa tal-cruise liner illi kien ġej lejn Malta, ħadna id-deċiżjonijiet kollha illi kellna nieħdu u hemmhekk nappella wkoll għall-assoċjazzjonijiet kollha li huma relatati mas-settur tas-saħħa, mas-settur tax-xogħol biex ikunu meqjusa u fair fil-kummenti li jagħmlu fid-deċiżjonijiet tagħhom. Ħadna deċiżjoni flimkien mal-operaturi tal-vapur u tidu tifhmu li hawnhekk mhumiex deċiżjonijiet li inti tista' sempliċement tgħid vapur ma jidħolx. Għandna dritt li nagħmluha u għamilniha. Ħadna deċiżjoni biex ma jkollniex allarm. Però tifhmu illi hemm ukoll konsiderazzjonijiet oħra li bħala gvern irridu noqogħdu attenti għalihom u se nkunu attenti għalihom filwaqt li nżommu dejjem l-interess suprem dak tas-saħħa tal-poplu Malti, però l-affarijiet hemm mod kif isiru l-affarijiet isiru b'mod kawt u b'mod responsabbli filwaqt li kull deċiżjoni tibqa' tittieħed, però lanqas nistenna li meta jkollok deċiżjoni ċara komunikata mill-gvern illi bastiment mhuwiex se jidħol, illi jkollok reazzjoni siegħa wara minn min u mistenni li jżomm it-tranquillità fil-poplu Malti li jgħidulek issa jgħaddi nofs il-lejl u f'nofs il-lejl u minuta jidħol il-vapur. Dik reazzjoni li tiddispjaċini minnha. Jiddispjaċini meta nara dawk ir-reazzjonijiet. Għaliex nibda ngħid minn min suppost qed iwassalni għal komfort u jwassal għas-serħan il-moħħ fil-poplu tagħna għandu jkun hemm dan it-tip ta' reazzjonijiet. Jien nieħu pjaċir bil-kritika u nieħu pjaċir bi kritika li fl-aħħar mill-aħħar se twassal għal pożittività akbar f'pajjiżna. Reazzjonijiet hekk inħoss ftit skomdu bihom. Għaliex mhux mument li wieħed jipprova jagħmel dawn it-tip ta' manuvri. Jiġu ċirkostanzi fejn il-ħidma tal-gvern, il-ħidma tiegħi tiġi kritikata m'għandix diffikultà miftuħa l kull forma ta' kritika, mhux dan il-mument. Dan huwa mument illi qed nitkellmu dwar is-saħħa tal-poplu Malti u Awċi. Mument illi r-realtà se turik li tiddeċidi kif tiddeċidi kemm jekk tieħu deċiżjonijiet estremi li tiżola lil gżira fosthom. Jew ma tagħmel xejn, jew tmur fit-triq tan-nofs. Huma x'inhuma ċirkostanzi se tkun soġġett tal-kritika. Se jkun soġġett tal-kritika għall-gvern, se nkun soġġett tal-kritika jien, m'għandix diffikultà, deċiżjonijiet nibqa' noħodhom skont il-kuxjenza tiegħi u skont dak. Skont dak illi nemmen li huwa fl-aħjar interess tal-poplu Malti u Awċi, se noħduhom fuq kollox b'responsabbiltà b'mod kollettiv bħala gvern. U għalhekk nerġa' nwassal dan il-messaġġ ta' gvern li huwa affukat, gvern li jaf preċiżament fejn sejjer, gvern
illi għandu pjan li huwa ċar ħafna kif spjega Chris għal kull kontingenza min-naħa tal-poplu rrid illi jkun hemm it-tranquillità. Serħu moħħkom. Serħu moħħkom. U qed nagħtikom il-kelma tiegħi kif tkellem qabli Chris ukoll, illi preparati għal kollox, is-saħħa tagħkom qiegħda fidejn sodi, qiegħda fidejn li huma preparati, maħniex se nilagħbu ma' saħħitkom. Maħniex se nilagħbu ma' saħħitkom. U għat jiġu xhur oħra, jalla jkunu ġimgħat u mhux xhur fejn tgħiduli kemm kellek raġun. U nifhem li dawn l-aħħar xarej ma kinux dejjem faċli. Kien hemm momenti sbieħ, momenti bħal bidu ta' din il-ġimgħa fejn kellna ċirkostanza kera, ċirkostanza li ġabet dieqa f'kull wieħed u waħda minnha, ċirkostanza fejn tilfet ħajjita mara tal-familja, ħallit warajja familja, ħallit warajja raġel armel. Dawn huma realtajiet li esperjenzajna meta morna fuq il-post tal-darba darbtejn, realtajiet ta' wara meta tiltaqa' mal-familjari, is-sens ta' dieqa li ħallit warajja s-sens ta' vojt. Dan inċident li mhux se jerġa' jiġri f'pajjiżna. Li se nieħdu il-miżuri kollha biex inċident bħal dan ma jerġax jiġri. Dak li ġara f'soċjetà bħal tagħna mhuwiex aċċettabbli. Mhuwiex aċċettabbli illi persuna li tkun qiegħda fil-kwitt ta' dara, qed taħdem ġewwa dara, mara li kieku llum għalqet żmienha, spiċċat mafġa taħt is-saqaf ta' dara stess. Mhux se nikkummenta f'dan il-mument dwar x'wassal għal dan l-inċident, għaliex jekk nagħmel hekk nissogra li nfixkel l-investigazzjonijiet tal-pulizija, li minn hawn ninsellmilhom tal-mod serju li beħed jaħdmu. Tal-mod serju li beħed taħdem il-maġistrat, inkwirenti, dan hu l-mod kif jaħdmu l-istituzzjonijiet f'pajjiżna. Dan kien każ li minn episodju negattiv u ikraħ ħafna u rejna kemm l-istituzzjonijiet meta tagħmilhom il-kuraġġ biex jaħdmu. Fl-ikwiem mal-bqija tal-gvern, ma għamilna xejn speċjali f'dan il-każ. Kull ma għamilna kien tajna l-kuraġġ lill-istituzzjonijiet biex jaħdmu, biex jieħdu r-ridni f'idejhom u jaħdmu. Jaħdmu mingħajr ma jkaxkru s-saqajn. U l-fatti kif qegħdin narawhom quddiem għajnejna juru pulizija li qed taħdem bil-lejl u binar biex tinvestiga l-każ, biex tiskopri dak li ġara, maġistrat inkwirenti flimkien mal-esperti tagħha li qed taħdem lejl u nar biex dan il-każ jingħalaq, u kull min naqas jitressaq u ssir ġustizzja. Jitressaq quddiem il-qrati tagħna u ssir ġustizzja. Mhux vendikazzjoni, ġustizzja. Dik hija t-talba li qed tagħmel is-soċjetà tagħna, dik it-talba li qed nagħmel jien ukoll, mhux kwistjonijiet ta' vendikazzjonijiet daw. Ta' ġustizzja. Li ma' dik il-mara li mal-familji tagħha trid issir ġustizzja. U kien għalhekk illi immedjatament wara li ġara l-każ illi barra l-ħidma tal-istituzzjonijiet jiena ħtart kumitat biex jirrevedi dak li ġara, jirrevedi s-settur b'mod holistiku, s-settur tal-kostruzzjoni. Nifhmu illi dan huwa settur li huwa mutur ewlieni tal-ekonomija tagħna, kien għadu u se jibqa' mutur ewlieni tal-ekonomija tagħna, però dan ma jagħti liċenzja lil ħadd li jaħdem bla doċċ jew joħloq inċidenti. Mhux qed nikkummenta fuq il-każ speċifiku għaliex hemmhekk qed irid jiġi stabbilit ġara, però qed nitkellem b'mod ġenerali. Mhux se jiġi tollerat illi għax settur huwa mutur ewlieni fl-ekonomija li jkun hemm it-traskuraġni. U għalhekk dan il-bilanċ li jrid jinħoloq u dan hu l-bilanċ li se jinħoloq bejn mod serju u professjonali kif isiru x-xogħlijiet wara kollox li x-xogħol isir skont l-arti u s-sena. Għandna qafas ta' regolamenti li huwa wieħed tajjeb
Dan il-kumitat se jkun qed jirrevedih ukoll, però se jkun qed jirrevedi l-industrija b'mod ġenerali, b'mod li ma tinħonoqx din l-industrija. Żgur mhix l-intenzjoni tal-Gvern li joħnoq l-industrija tal-kostruzzjoni, però nappella r-responsabbiltà. Nappella r-responsabbiltà ta' kull min huwa involut illi jintużaw tekniċi li ma jwaslux għal inċidenti, tekniċi li fuq kollox jirrispettaw lil ġirien, il-buon viċinat, li nħallu lir-residenti tal-madwar fil-kwiet ta' darhom, dawn huma affarijiet sempliċi li fl-aħħar mill-aħħar jekk jiġu osservati jibbenefika kulħadd. Jibbenefikaw il-ġirien, jibbenefika l-iżviluppatur innifsu, dan huwa l-mod serju ta' kif isiru l-affarijiet. U għaldaqstant jiddispjaċini jiena li kellu jkollna dan l-inċident, inċident illi wassal għal soba, għal dieqa mingħand kulħadd. Nirringrazzja l-forzi tal-ordni tal-mod kif ħadmu, il-protezzjoni ċivili tal-ħidma tagħha, tal-ħidma dedikata tagħha illi għamlet sija attwal taħdem fuq il-post anke b'sogru għall-uffiċjali tagħha stess. Fisimkom inwassallhom ir-ringrazzjament tagħna ta' kemm ħadmu b'mod iddedikat u rajna kemm għandna pajjiż illi għandu il-forzi tiegħu illi huma preparati għal dawn l-eventwalitajiet. Kienet ċirkostanza li ġabet in-niket. Ċirkostanza iżda li mhux se nibqgħu ngħidu ma kien hemm in-niket u mbagħad għadha naraw. Bħala gvern kommessi li dak li ġara ma jerġax jiġri, li din il-lezzjoni se nitalmuha u nitalmuha sew u li għada dak li ġara se nkunu għamilna l-miżuri kollha illi huma meħtieġa biex ma jerġax jiġri. Hekk isiru l-affarijiet. Hekk isiru l-affarijiet minn gvern li hu responsabbli, gvern li huwa serju, gvern li jaraf li f'kull soċjetà għandek interessi li jista' jkunu differenti, imma li m'għandhomx jikkompetu ma' xulxin, imma li għandu jirnexxielek iġġibhom flimkien l-interessi tal-residenti, l-interessi tal-iżviluppaturi, l-interessi tal-ekonomija u dak is-sigriet kif inti tikkombina kollox flimkien u daw l-interessi rispettivi iġġibhom jgħixu flimkien f'armonija waħda. Ħbib tiegħi llum forsi kellna niddevjaw ftit mill-punt l-aktar importanti tad-diskussjoni minħabba ċirkostanzi kif żviluppaw, illum jum il-mara. Jum il-mara illi nkunu qegħdin nonqsu jekk ma niċċelebrawx. U tgħidu li kif semma Chris għandna parteċipazzjoni ta' nisa fil-ħajja pubblika illi hija waħda għolja li jiena sodisfatt biha. Fil-ġudikatura għandna kompożizzjoni tal-maġistrati u l-imħalfin tagħna li hemm numri tajbin. F'diversi entitajiet għandna numru ta' nisa b'saħħtu, imma fil-ħajja politika ir-realtà bil-kontra. Realtà għal dawn l-aħħar 70 sena. Kien hemm momenti fejn żdiedu n-numru ta' nisa fil-Parlament tagħna, momenti fejn reġgħu niżlu dak in-numri konsistentement baxxi. Dik hija realtà illi għandna. U l-fatt li għandna numru baxx ta' nisa fil-Parlament tagħna juri li xi ħaġa ħażina hemm. Nistgħu noqogħdu niddiskutu x'inhi r-raġuni, x'wassal. X'qed iwassal biex m'hemmx biżżejjed nisa li qed jitilgħu fil-Parlament tagħna. M'hemmx biżżejjed nisa li qed jikkontestaw l-elezzjonijiet. Dik hija r-realtà. U kif qed tissarraf din realtà? Tissarraf fi kwalità anqas fil-ħajja politika tagħna. Għaliex kull fejn kien hemm nisa li kienu fl-eżekuttiv tal-pajjiż, fit-tmexxija tal-pajjiż fil-Parlament, ir-riżultati dejjem kienu b'saħħithom. Dik hija r-realtà. U allura ma nistgħux nibqgħu inħarsu iżjed. Nistgħu nibqgħu ngħidu imma x'hekk u għaxekk u għaxekk, ir-realtà hija dik. Għal 70 sena provajna, għamilna ħaġa oħra, ma ħadem xejn, issa l-mument li jsiru l-affarijiet. Mhux se noqogħdu nilmentaw iżjed, issa l-mument li se naġixxu. Issa l-mument li ndaħlu dan il-mekkaniżmu li permezz tiegħu se noħolqu dan il-moviment, dak li jsejjaħ snowball effect biex jiżdiedu n-numru ta' nisa fil-Parlament tagħna. U għada pitada dal-mekkaniżmu għas ikun hemm għalfejn jitħaddem iżjed, u forsi min jaf, mhux wis snin il-bogħod jitħaddem għall-irġiel. Jitħaddem għall-irġiel. Mekkaniżmu fejn se jiżdiedu numru ta' siġġijiet fil-Parlament tagħna sa 12-il siġġu illi jiġu mimlijin mis-sess lanqas rappreżentat fl-elezzjoni jekk is-sess lanqas rappreżentat
ikollu anqas minn 40% fil-Parlament. Din hija xi ħaġa li trid issir. U trid issir illum qabel għada. U għalhekk aħna impenjati, mhux impenjati bil-kliem bil-fatti, li sal-elezzjoni ġenerali li jmiss dan il-mekkaniżmu jkun daħal fis-seħħ sabiex mill-elezzjoni ġenerali li jmissu warajha ikollna l-opportunità li fil-Parlament tagħna, mhux biss fil-Parlament, imma anke fil-Gvern ikollna aktar nisa fit-tmexxija tal-pajjiż. Bħala segretarji parlamentari, bħala ministri, id-dispjaċir kbir li kelli fil-ħatra ta' dan il-kabinet hi li ma kienx hemm iżjed nisa minn fejn stajt naħtar. Sinċerament, kien dispjaċir imma n-numri kienu li kienu. Kull mara li kienet fil-Parlament, fil-grupp parlamentari, ingħatat kariga eżekuttiva. U r-riżultati huma sbieħ. Ir-riżultati huma tajbin. Riżultati li jikkonfermaw li din hija d-direzzjoni tajba li rridu mmorru fiha, li ninċentivaw aktar nisa jidħlu fil-ħajja politika, fil-ħajja pubblika. U dawn huma l-isfidi li għandna qudiemna, sfidi li nilqawhom b'entużjażmu, sfidi li ma niddejqux minnhom, ma niddejqux mill-kritika, nisimgħu il-kritika miftuħin għal kull forma ta' kritika, imma fl-aħħar mill-aħħar gvern li nagħmluhom l-affarijiet. Gvern li nwettqu, gvern mhux biss li nitkellmu, ma gvern illi nwettqu. U f'ġimgħa fejn l-affarijiet iva kienu movimentati, kellna wkoll aħbarijiet sbieħ. Kellna aħbarijiet sbieħ fosthom illi 500 Learning Support Educator ingħataw żieda fil-pagi tagħhom, l-LSC2s ingħataw ukoll arretrati illi kienu ġew imċaħda minnhom, dawn huma l-mod kif dan il-gvern jirreaġixxi għar-realtajiet. Statistika illi ħarġet mill-Eurostat turi illi f'Jannar kellna pajjiżna qiegħed il-5 lanqas bħala rata ta' qatt fl-Ewropa. Dawn huma affarijiet li huma sbieħ ħafna b'medja ta' 4% anqas mill-medja Ewropea f'dak li huwa unemployment. Dawn huma l-affarijiet sbieħ illi għandna f'pajjiżna. Din hija realtà sabiħa li qegħdin ngħixu f'dan il-pajjiż, u għalhekk jien nibqa' nappella għal din il-pożittività. Din il-pożittività li f'dawn l-aħħar 7 snin ħaditna il qudiem. Ibqgħu pożittivi f'kull ċirkostanza. Ibqgħu pożittivi. Qatt tħallu l-ħsibijiet negattivi jitfawna lura, nifhem illi kulħadd ikollu mumenti ta' nkwiet fil-ħajja, dak huwa normali. Il-ħajja tik is-sabiħ tagħha, ittik l-ikraħ tagħha, imma importanti li inti bħala bniedem tibqa' dejjem iffokat, tibqa' dejjem tħares lejn is-sabiħ tal-ħajja u dik hija il-pożizzjoni, il-viżjoni ta' dan il-gvern. Gvern pożittiv. Gvern illi preparat dejjem, gvern magħmul minn nies li jaħdmu ħafna, gvern li għandu għal qalbu lill-poplu Malti u Għawċi, dan hu l-mument kemm se nkomplu nuru aħna kemm inħobbu lill-poplu Malti u Għawċi. Inħobbuh mhux bil-kliem bil-fatti, bil-ħidma ta' dawn l-aħħar 7 snin, bil-ħidma tal-lum, bil-ħidma li se jkollna fil-ġimgħat li ġejjin u se tkunu qegħdin taraw bajnejkom kemm se nkunu viċin in-nies, kemm se nibqgħu viċin in-nies, kemm se ninżlu viċin id-dbatijiet tan-nies f'kull mument. Aħna maħniex gvern li hu insensittiv. Anzi, gvern li hu sensittiv għal bżonnijiet ta' kulħadd. Jien ma noqgħodx ngħid u għax dak bidwi żgħir jew 5 bdiewa, le, immorru fuq il-post. Immorru nisimgħu id-dbatijiet, mhux nisimgħu biss, imma nagħtu s-soluzzjonijiet. Għaliex jekk bħala gvern soċjalista, bħala gvern laburista, ninsew li żgħir inkunu dbedna mill-aktar prinċipju importanti għall partit. Iż-żgħir, li naħsbu fiż-żgħir, fil-batut, f'min ma jistax biżżejjed, f'min għaddej minn mumenti ta' dbatija. U hemm li rridu nibqgħu bħala politiċi wkoll illi iva rridu naħdmu fuq livell nazzjonali imma naħdmu man-nies ukoll. Naħdmu viċin in-nies li nkunu viċin in-nies, gburi li għandna grupp parlamentari li jħobb lin-nies, li huwa viċin in-nies li mmorru fl-attivitajiet soċjali li niltaqgħu man-nies fid-djar tan-nies minn hemm titgħallem ir-realtajiet tal-ħajja, dbatijiet x'qed jinkwieta lin-nies. Dak li jagħmel lin-nies kuntenti, dak li jagħmel lin-nies inqas kuntenti, dak huwa d-dover tagħna bħala politiċi.
li nkunu hemmhekk għan-nies. Nkunu hemmhekk għan-nies fil-ferħ, f'mumenti ta' niket, li nkunu hemmhekk dejjem. F'mumenti bħal dan, fejn il-poplu għandu bżonn l-assikurazzjonijiet, is-serħan il-moħħ, qegħdin hemmhekk għan-nies, se nkunu hemmhekk għan-nies, se nkunu hemmhekk ippreparati, però irridu lilkom warajna. Intom li tibqgħu warajna b'saħħitna, warajna u dik hija s-saħħa li għandna bħala gvern. Għax għandna poplu li hu warajna. Poplu viċin tagħna, poplu li jemmen li dan huwa gvern li verament għandu l-poplu għal qalbu, dan huwa l-gvern illi għandu l-viżjoni ċara għal dan il-pajjiż, viżjoni ċara f'kull ċirkostanza illi tiġi qudiemna, dan huwa gvern illi għandu għal qalbu l-interess tal-Maltin u l-Awċin. U għalhekk ħbib tiegħi kuraġġ, jindejjem nuża din il-kelma. U tant nemmen fija l-kuraġġ, il-kuraġġ li jmexxik il-qudiem, il-kuraġġ li bis-saħħa tiegħu teleb kull diffikultà fil-ħajja. Ħadd mhu qiegħed waħdu. Aħna tim flimkien, tim ta' poplu Malti u Awċi, wieħed li nħobbu lil pajjiżna, li nħobbu lil Malta, li nħobbu lil Għawdex, li nħobbu l-anzjani tagħna, li nħobbu ż-żgħażagħ tagħna, li nħobbu l-istudenti tagħna, li nħobbu l-ħaddiema tagħna, li fuq kollox għandna l-interessi ta' Malta u Għawdex l-ewwel u qabel kollox. Nirringrazzjakom. Grazzi Prim Ministru, grazzi lilkom tal-li oġobkom tattendu għal din l-attività politika hawnhekk magħna fir-Rabat. Il-kumplament tal-ħadd tajjeb lil kulħadd u nawgura lin-nisa kollha f'dan il-jum iddedikat lil-mara. Grazzi.